جربنا في دنوب تخلص شمولي فوق لموتي صالحتي توليدك ضايفني ونضافنا مدبايا تارونا صابيش نيشو على ديم صافي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Margherita Giuseppe u Joseph Camilleri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna, nippreżentawhom quddiem il-mulej u nittolbu li juri magħna il-ħniena tiegħu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dawwar qlubna lejkom is-sier ta' dejjem u għamel li nagħtu ruħna għas-servizz tiegħek billi nfittxu dejjem dak li waħdu hu meħtieġ u nagħmlu emejjel ta' imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju, Mosè kellem lill-poplu u qal: illum il-mulej Alla tiegħek qiegħed jordnalek li tagħmel dawn il-liġijiet u dawn il-preċetti u qis li tagħmilhom b'qalbek kollha u b'ruħek kollha. Int ġelt lill-mulej jgħid li jkun Alla tiegħek u li timxi fit-toroq tiegħu u li tħares il-liġijiet tiegħu u l-kmandamenti u l-preċetti tiegħu u tisma' minn kliemu. U l-mulej ġielek tagħti l-kelma llum li tkun poplu maħtur tiegħu kif kien qallek u li tħares l-ordnijiet kollha tiegħu biex hu jollik fuq il-ġnus kollha li jagħmel fl-isem u fil-ġieħ u tkun ġens ikkonsagrat lill-mulej Alla tiegħek kif kien wedek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sar responsorjali ngħidu flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li triekthom blaħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu il-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Int tajt il-preċetti tiegħek biex nħarsuhom bir-reqqa, ħajżomm sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek flimkien. Imbagħad infaħrek b'qalb safja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek la tħallinix għal kollox. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Issa u iż-żmien it-tajjeb, issa u jum is-salvazzjoni. Glorja u tifħir il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: smajtu x'intqal, ħobb lil lajrek u wobgħod il-għadu tiegħek.
Imma jiena ngħidilkom ħobbu lill-għedewa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu woliet missierkom li hu fis-smewwiet. Għax hu jtella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin u jniżżel ix-xita sew fuq min hu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom, mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan, u jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed, mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan. Mela kunu perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum iżjes jurina x'inhi s-sejħa tagħna. Jurina x'jixtieq Alla minni u minnek. Il-missjoni ta' ħajjitna. U x'inhi dej il-missjoni u s-sejħa ta' Alla għalina? Dik li nsiru ġbija ħajja tal-missier. F'dinja li hija pagana hemm il-pagani, f'dinja li hemm il-midinbin aħna nagħmlu parti minnhom ukoll. Dawn huma l-pubblikani xi ħlas jissoqilhom, mhux il-pubblikani jagħmluh dan, ħobb il-min iħobbok. Hija xi ħaġa normali li jagħmilha kulħadd. Issellmu jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu iżjed, mhux il-pagani jagħmluh. Jekk fil-ħajja tiegħi inħobb il-min iħobbni, insellem il-min isellimli, il-min hu ħabib tiegħi, qed nagħmel xejn, mhux kulħadd jagħmel hekk. Imma l-mulej qed isejħilna biex nagħmlu xi ħaġa iktar minn hekk, iktar qaddisa. Il-mulej jridna nsiru nixbħuh għax aħna tiegħu. Intom araw ftit fil-ħajja tagħna ta' kuljum hekk kif titwieled tarbija. X'in immorru naraw dik it-tarbija. L-ewwel ħaġa nibdew ngħidu lil min tixbaħ. Bniedem lili fil-ħajja tiegħi ta' kuljum hemm barra. Jista' jagħmel ukoll din il-mistoqsija u jgħidli jgħid ħanara dan lil min jixbaħ. Jista' jgħid u dan bħal kulħadd. Jista' jgħid dan m'hemm xejn speċjali. Hawn ħafna bħalu. Imma jista' jgħid ukoll dan il-bniedem għandu l-paċi fih. Dan huwa bniedem li kapaċi jħobb. Mnejn qed iġibu dan kollu? Għax qed isir jixbaħ lill-missieru, lill-Alla. Għalhekk anke fis-Salm kif ukoll fl-ewwel qari il-mulej li qed jgħidilna għejx il-preċetti tiegħi billi tħobbhom. Jien mhux nobdihom għax inħobbhom. Jien ngħix il-kelma ta' Alla għax naf li dik il-kelma ta' Alla lili tagħmilli l-ġid. Lili kif edna fis-Salm responsorjali lili tagħmilni ħieni. Ħen jien dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ejjew nitolbu l-għajnuna tal-Ispiritu Santu biex aħna nimxu għad-dawl tal-kelma tal-mulej tal-liġi tiegħu, mhux b'sens ibbuttati mill-ubbidjenza, imma aktar minn hekk imbuttati mill-imħabba tagħna lejh.
Nitolbu lill-Alla missierna biex aħna nħarsu l-kelma tiegħu qalbna u b'sinċira nagħmlu frott ta' fedeltà u imħabba. Ngħidulu għalhekk ħeġġeġ fina Mulej in-nar ta' imħabbtek. Ħeġġeġ fina Mulej in-nar ta' imħabbtek. Nitolbu għall-katekumen li f'dan il-għid sejrin jirċievu is-sagrament tal-Magħmudija u jsiru uliet maħbuba tiegħek. Nitolbu għall-mexxejja ta' pajjiżna u d-dinja kollha sabiex huma wkoll jaħdmu għal paċi dejjema fil-ħajja ta' kull bniedem. Nitolbu għal min jiżbalja biex mhux biss mhux nikkundannawh, iżda ngħinuh iqum mill-waqa' tiegħu u jaraf l-imħabba tiegħek u Alla. Nitolbu għalina l-koll sabiex bimħabba nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek li hija dawl għal passi tagħna. Nitolbuk Mulej biex fuq l-eżempju tal-Verġni Marija, il-mara li tisma' tilqa' u tagħti ħajja lill-kelma, il-familji tagħna ikunu wkoll benniena fejn tagħmmar il-preżenza tiegħek. Nitolbu fiskiet nresqu it-talb personali tagħna. Mulej Alla tagħna, inti tridna nkunu perfetti bħalek. Għatina l-kuraġġ biex inħarsu l-patt tal-imħabba li għamilt magħna fi Kristu ibnek Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Hennalina Mulej, hennalina, hennalina Mulej, hennalina. Lejk Mulej nollu lubna jismana, għalix fiki tamajna finnik Hennalina Mulej, hennalina. Sobenin midnubit tali morti, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Hennalina Mulej, hennalina. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom nkun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ġeddidna Mulej b'dawn il-misteri qaddisa tiegħek biex bil-qawwa tagħhom ikun jistoqilna l-ġid li niksbu bihom bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-għola tas-smewijiet imbierek minn ġej fisem il-Mulej
Osanna fil-għoli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam dan id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċej reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirta għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u irroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħilna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħilna għalina.
ħaruf Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jkellmu waħda u ruħi tkun minn fejn. الجسم والدم تكريستي وعريسني. Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħanin. B'soba kbira b'qalbi minikitha, għal dnubieti wisħefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għadman zini, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar, Fistħal-kiku ma konċ tiegħin tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għadman zini, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwarrab. Biex jahasra jissil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna lija, o Ġesu, skur għadman zid, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Alla tiegħi jinsammartek, qalb miskif rama salib. Waqt li jinti ħajti sommi, f'qalbek bozzat ħabib. Henna lija, o Ġesu, skur għadman zid, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit.
kunu perfetti jgħid il-mulej bħalma hu perfett missierkom li jew fis-smewijiet. Jew hekk il-mulej li jinsab fina nitolbuh din il-grazzja għalhekk hu ingħaqad magħna biex jagħtina l-qawwa nsiru nixbħuh. Nitolbu. Xerrid dejjem fuqna mulej il-grazzja tiegħek u ġeddidna b'dawn il-missieri qaddisa. Int li għallimtna il-preċetti tiegħek għatina dejjem il-għajnuna u s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Nixtieq infakkarkom hekk li kull nhar ta' erba' f'dan is-santwarju fid-9 ta' filgħodu kif ukoll fis-7 ta' filgħaxija qed ikun hawn mument ta' tagħlim l-eżerċizzi tar-randan. Kulħadd jażel l-aħjar ħin għalih. Istess ħaġa kull nhar ta' Ħadd fit-3:30 ta' wara nofsinhar ikun hawn xi saċerdot jew gruppi li jmexxu il-meditazzjoni tal-Via Sagra tul il-għolja ta' Ammar. Il-ħadd li ġej suppost kienu ħajamlu u jmexxu iż-żgħażagħ Tgħawdex, imma skont it-temp kif qiegħed jitħabbar se jkun ħafna rieħ ukoll anke b'xi ħalbit tax-xita, jalla ikollna x-xita biex artna ma tċaħħadniex mill-frott tagħha. U għalhekk il-Via Sagra nhar il-Ħadd li ġej mhijiex sessir. Iż-żgħażagħ imbagħad se jmexxu il-Via Sagra tal-Ħadd 10 ta' Marzu ġiet posposta. Il-Ħadd ta' wara jekk it-temp jippermetti issir dejjem tkun fit-3:30 ta' wara nofsinhar. Jew ngħidu 3 Ava Marijiet hekk illumna Marija biex dan iż-żmien hekk verament inħallu lil mulej iħabbibna miegħu u aħna narfu nirrispondu b'imħabba għalih. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pinu, għometana l-Maltin, għafdalek ġejnaħna, għaxinetit il-qana. Madonna ta' Pinu, u d-dimek herqana, ġejnaħna nitolbu biex tfittex tisma'